Nemmen li r-riżultat tal-Partit Nazzjonalista volja xejn għadu magħruf kien ilu prevedibbli sa mill-2012 meta konna nrapportaw aħna anke fil-gazzetti tagħna Union Print id-direzzjoni li kien qabad il-Partit Nazzjonalista. Meta nbidlu anke tmexxija minn Lawrence Gonza, Simon Buzutti u issa Adrian Delija u l-istess rotta baqgħet li kienet tal-ekwali, naħseb li ovvjament ir-riżultat kien jista' jgħid li kien prevedibbli, ġifieri il-Partit Nazzjonalista kien jafa xi sejjer anke aħna minn naħa opposta konna wissu ngħidu jekk it-triq mhux se tinbidel. Il-Partit Nazzjonalista kien sejjer għat-tielet telfa u nimmaġna u nemmen kif anke indikaw surveys li għamiltu intom stess f'aħħar ġimgħat u l-aħħar xhur huma indikazzjoni ċara ta' fejn sejjer il-Partit Nazzjonalista. Il-futur ta' Adrian Delija jiddeċidih il-Partit Nazzjonalista, jiena lija għandna bżonn oppożizzjoni li tkun denja fil-pajjiż, ikunx il-Partit Nazzjonalista jew parti ġdid li jista' jitwieled minn Partit Nazzjonalista, forsi indikazzjoni f'dak ir-rigward il-qudiem. Ma nafx imma nemmen li il-pajjiż anke b'mod fġieħ id-demokrazija ta' pajjiżna jixtaq li jkollna oppożizzjoni li hija denja, serja fuq kollox u ma timxix fuq l-istess rotta ta' gideb suppożizzjonijiet u invenzjonijiet għarrieqa li l-poplu ovvjament illum xeba minnhom.